L-iskola primarja ta' Ħalarawr nediet attività b'risq it-tfal inqas ixxojtati fil-komunità u li lien bloti ta' rigali mill-istudenti stess. Fl-attività dawn ħolqu katina umana biex jgħaddu rigali kollha li ġabru minn wieħed għal ieħor mill-iskola sa knisja parrokjali. Dan l-isforz kollettiv u simboliku wassal biex dawn ir-rigali mbagħad għaddew għand id-destinatarji tagħhom bħal familji fil-bżonn fl-istess komunità ta' Ħalarawr waqt li gruppi ta' studenti marru dirett fi Pjazza Kassilja biex poġġu aktar rigali ta' tissiġra tal-miliet bħala parti mill-attività Rigal b'imħabba. Il-primarja ta' Ħalarawr ħarġet b'din inizjattiva anke biex titrawhem iżjed kuxjenza dwar familji inqas ixxortjati fis-soċjetà. Hija inizjattiva li ħdimna fuqha mill-bidu tas-sena skolastika isa kienet ħolma li xtaqna nagħmlu. Se nagħmlu din il-human chain minn ġol iskola għal Knisja tar-Raħal tal-Gargur fejn hemmhekk se jkun hemm il-qassis jistennina wkoll u se ngħaddu kull rigal bħala symbolic gestures se tkun. Ngħaddu kull rigal minn id ta' tfal u nwasluhom sa tsuntirem. L-istudenti li jsibu f'din attività laqgħuha b'mod tajjeb ħafna u rispons kien wieħed pożittiv. Tant li ġenituri tal-istudenti marru bih ġarhom biex jitpaxxew b'din l-inizjattiva. Ħanamluha għal dawk it-tfal li għandhom inqas minna u aħna mis-Sungar għaltilna biex nġibu ir-regali biex intuhom lil dawk it-tfal li m'għandhomx. Ħajkonna tfal li sejrin bil-van, żewġ tfal minn kull klassi u sejrin bil-minivan, bil-regali u sen il-belt se jitfaw ir-rigali fuq taħt is-siġra tal-Kastilja. Ta' min ifakkar li attwalment fuq livell nazzjonali qed jinġabru rigali permezz tar-raba' edizzjoni tal-attività Rigal b'imħabba taħt il-patroċinju ta' Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela biex l-ebda tifel jew tifla f'pajjiżna ma jibqa' mingħajr rigal dan il-milied. Waqt li f'kull belt u raħal se jkun hemm is-siġra biex jitpoġġew ir-rigali taħta, din l-attività tilħaq l-qofol fi Pjazza Kastilja fejn ir-rigali se jibqgħu jitlaqgħu sa nhar il-ħamis 21 ta' Diċembru.